Il-pulizzija xejna tal-kollox rapport f'The Times of Malta meta allegat li l-autoritajiet Maltin ma kooperawx ma dawk Spanjoli dwar l-investigazzjonijiet li għaddejjin b'rabta mal-allegazzjonijiet li saru fil-konfront ta' Dr. Adrejna Fenek Farrugia li fil-bidu tal-ġimgħa ġiet sospiża minn direttur tas-Sajd u l-Akwakultura. Dan wara li l-autoritajiet Spanjoli implikawha f'każ ta' allegat tixħim biex jinkissru l-kwoti tas-sajd tat-ton. Fistqarrija, il-Pulizzija ta' Malta qalet li t-taqsima kontra r-reati ekonomiċi bdiet tinvestiga l-każ f'Ottubru li għadda malli l-Pulizzija ta' Malta tarfet bl-allegazzjonijiet. Qalet li eżatt wara bdiet inkjesta maġisterjali biex tinġabar l-evidenza u bdiet tinvestiga dawn l-allegazzjonijiet. Il-Pulizzija qalet li għamlet kuntatt mal-awtoritajiet Spanjoli b'mod immedjat anke bl-għajnuna tal-Europol. Qalet li dan sar kemm il-Pulizzija ta' Malta u kemm l-esperti mqabda fl-inkjesta maġisterjali. Żied jingħad li l-investigaturi sifru wkoll lejn Madrid biex jiltaqgħu mal-awtoritajiet Spanjoli dwar dan il-każ. Il-Pulizzija qalet li għall-kuntrarju ta' dak li ġie rrapportat fil-ġurnal The Times tal-Ħamis, li kwotat sorsi qrib l-investigazzjoni Spanjoli jgħidu li l-awtoritajiet Spanjoli ma kellhomx assistenza minn Malta u li l-Gvern Malti ma kkooperax mal-awtoritajiet Spanjoli, il-Pulizzija Maltija qalet li permezz tal-iskwadra kontra r-reati ekonomiċi kkooperat bisħieħ mal-awtoritajiet Spanjoli u għaddit l-informazzjoni kollha mitluba permezz tal-Europol. Il-Pulizzija temmettejt li fid-dawl tal-fatt li għaddejja inkjesta maġisterjali dwar il-każ ma tistax taddi aktar dettalji dwar din l-investigazzjoni. Intant, fistqarrija mibgħuta lill-midja, Dr. Andrejna Fenek Farrugia komplett tiċħad bil-awwal allegazzjonijiet li saru kontrija. Sostniet li traskrizzjonijiet tat-telefonati ġew miżinterpretati u ttieħdu barra mill-kuntest tagħhom. Hija ċaħdet li talbet xi flus għalija personali u qalet li huwa ovvju li jekk l-operaturi talbu żieda leġittima fil-kwota tat-ton kellu jintalab ħlas għad-dipartiment li kienet mexxi. Qalet li dawn il-ħlasijiet kienu jsiru lilha bħala direttur. Fl-ittra tagħha hija żiedet tgħid li ħadet passi kontra l-operatur li qed jiġi allegat li kienet f'kolluzzjoni miegħu u saħqet li se tkompli tikkoopera mal-awtoritajiet biex toħroġ il-verità u jiġu ċċarati l-impressjonijiet żbaljati li saru kontrija fl-aħħar jiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.